Brillanti Dance, kull Marta ta' fit-tmienja nofs, dejjem fuq Fil-bidu ta' din il-ġimma firmat kontrat wara proċess kompetittiv għal 60 sodda oħra fil-privat li għet jintużaw pazjenti Maltin skont il-bżon. Ħabar dan il deputat Prim-Ministru Ministru, -ministru, -ministru ta' Saha Chris Fern fil-Parlament, meta kienet jispiega xol għet jisir biex ikun assigurat il-li kull min jiġi bżon il-kura fil-sbtarijiet Maltin jien edha. Il-ġimma li għaddit jiena ħabar kif bdejna proġett wara proċess kompetittiv ma' partikolari ma' fejn hemm ikkanna 15-il sodda li gvern jikri u sara tal-operazzjonijiet. U din il ġima stess nhar it li għadda għadna kemm iffermajna kuntratt ieħor nerġa' ngħid wara proċess kompetittiv għal 60 sodda oħra illi daw bdow jitlob il mod il-mod illi bekk f'temp ta' ftit bej boffa, bej daw 60 sodda, bej 15-il sodda ta' St. Thomas, zidna aktar minn 100 sodda għad-dispożizzjoni tal-pazjenti tagħna. Fil-fat, deputat preministru spiegaw kol kifem numru ta' sodot li għet jintużaw f'kas ta' bżon fl-iswali rinnovati tal-isptar boffa. L-isptar boffa, il-li normalment ma' jkunx għet ma' importanti mħiġi bada l il illi normalment ma' jkunx jintuża, palissa sar, għem minnu li sar refurbishment fuq, u għem swali li għadu jisiru, dawk swali li ġo refurbish, emmeku ukoll għanna madwar 40 sod li jintużaw. Chris Fern spiega kif il-bżonta aktar sodot ġie kif palissa jem minn ta' pazjenti li għetiju bżon nil-kura fl-isptarijiet, fost uħrajn l Fos COVID, l-influenza u mart respiratorju iħor. Fl-istess waqt ziet jispiega kif għaddeja l-hidma biex anki jissaxħa il u uman fl-isptarijiet tana, fost uħrajn baktar infermira maltin u baranin.